Gvern Laburista mhux tal-li qed jibqa' jżomm il-ftehim ma' Stewart Healthcare mistur, iżda issa l-Ministri tiegħu lanqas biss iridu jispjegaw għaliex dawn is-suppost investituri qed jingħataw flus ekstra fil-baġit. Kien waqt il-programm NetLife ta' tlieta li sar magħruf li mis-sena li għaddiet sal-lum kien hemm żidiet esaġerati fl-ispiża tal-Gvern għall-isptar Kering Grek u dak ġenerali ta' Għawdex meta suppost dawn qegħdin fidejn il-privat. Il-flus li se jingħataw l-steward is-sena d-dieħla se jiżdiedu b'10 miljuni. U se jiżdiedu b'10 miljuni oħra is-sena ta' wara. Fil-fatt, skont iċ-ċifri tal-budget, l-ispiża tal-Gvern l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex se titla' minn 12 miljun euro u nofs fl-2017 għal 33 miljun euro u nofs fl-2020. Għall-Isptar Kering Grek, l-ispiża mistennija tikber minn 4 miljun euro għal kważi 16 miljun euro, 4 darbit aktar. Iżda mistoqsi dwar dawn iċ-ċifri l-Ministru tal-Finanzi ripetutament ħarab milli jwieġeb. Jista' l-poplu jieħu spjegazzjoni ta' dawn iż-żidiet? L-ispjegazzjoni qiegħda fil-budget. Iż-żidiet kienu fil-ftehim oriġinali ma' Stewart? Għax Stewart qas biss is-sema fil-budget. Iva, x'intendi fuq l-agreement oriġinali. Fil-każ ta' Kering Grek dal-isptar laqqas ħajbqa' jintuża l-iskop li huwa bħalissa laqqas hekk kien il-pjan allura din iż-żieda fl-ispejjeż kif tiġġustifika? Jiena Ministru tal-Finanzi mhux Ministeru tas-Saħħa, ġifieri dik saqsuha lill-Ministru tas-Saħħa. Skont il-ftehim li l-Gvern dejjem insista li ma jippubblikax, Stewart kellhom jinvestu 200 miljun euro għall-Isptar San Luqa, kellu jinbena l-Isptar F'Għawdex u jirġi rranġat Kering Grek. Dan tal-aħħar sissa lanqas bisra tikħila jew tibida waħda. Interessanti wkoll il-fatt li fid-diskors innifsu tal-budget Edward Cicluna fl-ebda ħin ma semma l Stewart Healthcare, kumpanija li fl-aħħar ġimgħat kienet qed tedded li saħansitra tista' titlaq minn pajjiżna.